L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Moody's ikkonfermat ir-rating ta' A2 għall-ekonomija Maltija u tejbet il-prospetti tagħha għal Malta għal stabbli. L-esperti ta' din l-aġenzija, magħrufa li ma jħarsu lejn wiċċ taw 3 raġunijiet għaliex bidlu l-mod ta' kif qed iħarsu lejn l-ekonomija ta' pajjiżna. L-ewwel raġuni li semmew hija d-diversifikazzjoni tal-ekonomija ta' Malta li turi l-prospetti ta' tkabbir minkejja l-isfidi globali. It-tieni raġuni hija li minkejja l-kriżi tal-enerġija li qed tpoġġi sfidi quddiem il-finanzi pubbliċi, Moody's tistenna li l-konsolidazzjoni fiskali tkompli b'mod gradwali. It-tielet raġuni li semmiet l-Aġenzija hija tneħħija ta' Malta minn fuq il-lista l-griża tal-FATF li fi kliema tixgħet l-impenn tal-awtoritajiet fejn jitlu r-riformi istituzzjonali. L-esperti ta' Moody's qalu li r-rating ta' A2 jibbilanċja l-ekonomija Maltija li hija b'saħħitha u qed tikber. Moody's tbassar li l-ekonomija ta' Malta din is-sena se tikber b'6%, sostnuta wkoll bit-tkabbir b'saħħtu li esperjenza pajjiżna fl-ewwel nofs ta' din is-sena. Din l-Aġenzija semmiet li żieda fid-domanda domestika, l-esportazzjoni tas-servizzi u l-irkupru fis-settur tat-turiżmu għenu lil Malta toħroġ mill-pandemija. L-esperti elenkaw il-livelli rekords ta' nies f'impjieg li laħaq pajjiżna. Moody's qed tistenna li d-deficit tal-Gvern ikompli jonqos matul is-sentejn li ġejjin u jilħaq il-5.8% tal-prodott domestiku gross din is-sena, 5.6% s-sena d-dieħla u 4.7% fl-2024. Meta rimarkat it-tneħħija ta' Malta minn fuq il-lista l-griża tal-FATF aktar kmieni din is-sena, Moody's iddeskrivieta bħala kisba importanti għal pajjiż. Moody's qalet li l-fatt li Malta tneħħiet minn fuq il-lista l-griża fi żmien tant qasir juri l-impenn b'saħħtu tal-awtoritajiet lokali li jkunu konformi mal-istandards internazzjonali u jsaħħu l-istituzzjonijiet. L-esperti qalu li dan għandu jtejjeb in-negozju u jgħin lis-settur tat-taxxa. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela innota l-bidla fid-tbassir ta' Moody's għar-rating ta' Malta u qal li dan juri li d-diversifikazzjoni f'pajjiżna se twassal għal aktar tkabbir fl-ekonomija minkejja l-isfidi li qed taffaċċja d-dinja kollha. U għatenna li l-finanzi pubbliċi se jitjiebu, anki jekk il-Gvern qed jiddedika għajnuna sostanzjali biex jissapportja il-familji u n-negozji.